George. All right. Mela, l-appell tiegħek għat-telespettaturi tagħna. L-appell tiegħi dejjem jirrepeti ruħu bħalma repetih kulħadd u repetih intom u tirrepetih kemm tirrepetih dejjem tagħmel tajjeb. Għax forsi bniedem jalina rasu ngħid ċempel issa, mela ċemplu. Proset. Għalikom, George Kurmi, il-Pusè. Grazzi. Lejla tajb il-kulħat dik kienet song oriġinali ta' Siri, Joseph Kurmi, iġib li sem ta' Doq Violin. Għas-song li jmiss, sinjuri, nishtiq nisiden il-ħabib tijaj, nishtiq tuqa applaus. ħabib tijaj mux Malti, ilu jiex Malta, ħafna żmien, ġej minn post il-bot, u se jagħti anka il-kontribut tiegħu hawnhekk. Ġej minn Russja, idoq l-akkordjen, Sinjuri Yuri. Is-song li jmiss hija kompożizzjoni tiegħi u dedikajt għalih jisimha Yuri.
Nixtieq ngħidilkom li daw ġis-siltiet li smajtu jinsabu fuq diska li ftit ta' snin ilu kont ħriġt u l-ħtaħ kien għal Puttino Cares u il-beħ tagħha kien kollu għal Puttino Cares u jekk min issejjer żball fadal xi kopji għand Puttinos li joħdu ħsieb l-organization min jinteressaħ li speċjalment dawk li qegħdin hawnhekk jisaqsu għal kopja tal-Puse bil-isem Thanks. Nixtieq ngħaddi għall-aħħar number daqsxejn klassiku u nixtieq nededikaħu ukoll lil-Juri li huwa minn Russja, kompożizzjoni Russa ġib li żer ta' Saber Dance. Sinjuri George il-Puse. Grazzi, u qabel ma nispiċċaw, nixtieq ngħid xi ħaġa importanti. Jiena u Juri nagħmlu parti minn grupp li jdoq mużika differenti minn li daqqejna, indoqqu mużika swing, flimkien ma' tliet oħra, wieħed Ingliż Joshua Bray fuq il-kitarra, Steve Delli fuq il-kitarra u Edni Saliba fuq il-double bass, flimkien ma' Juri u jien. Il-grupp iġib li senta Hot Club of Valletta u l-bieraħ spontanjament morna Sadarjali, il-belt Sara Repubblika, xaħna bqajna nejdu la Sadarjali, u għamilna basking. U finqas minn sadej nixtieq nirringrazzja il daw kollha li taw il-kontribuzzjoni u apprezzaw anke l-mużika tagħna. Inqas minn satej ġbarna għal Puttino is-somma ta' 920 euro. Grazzi il-poplu u anke il-poplu Malti u kien hemm ħafna turisti wkoll. Grazzi. Grazzi lil George il-Puse. Proset, ħafna. Hot Club of Valletta. Ajwa, ciao, grazzi ħafna. Nixtieq ngħid grazzi il-Puttino l-daw kollha li organizzaw